Il-kelma ta' Alla qiegħda hemm biex tiggwidana, biex kull bniedem jilħaq il-qofol tiegħu. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kanonku Don Michael Galea waqt l-omelija fil-pontifikal tal-festa ta' San Dominku fil-Bażilika ta' San Dominku fil-Belt Valletta. Fl-omelija tiegħu Don Michael Galea irremarka kif il-ħajja ta' San Dominku kienet mibnija fuq it-talb, il-predikazzjoni u l-imħabba lejn Alla, kif ukoll lejn il-proxmu. B'referenza għal kliem tal-profeta Ġeremija qabel sawartek fil-ġuf jien qaddistek huwa qal li San Dominku kien imsejjaħ għal missjoni speċjali sa minn qabel twelidu. Don Michael saħaq li dan il-qaddis qatt ma nqata' mill-poplu u kien juri imħabba u kompassjoni lejn dawk li kienu qed ibatu. Tant li meta kien qed jistudja f'Valencia fi Spanja biħ il-kodba tiegħu biex xejn lil-foqra. Don Michael Galea irrefera wkoll għar-realtà tas-soċjetà tal-lum fejn qal li ħafna qed iqisu il-valuri li joħorġu mill-Vanġelu bħala xi ħaġa skaduta. Fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni huwa sostna li l-Knisja għandha tkompli tidħol fi dialogu mas-soċjetà, ixxerret il-kelma ta' Alla u titlob għal dawk li jinsabu fid-dnub. Fit-tmiem l-omelija ħeġġeġ lill-insara ikomplu jesprimu l-imħabba tagħhom lejn San Dominku u talab lil qaddis ibierek lill-patrijiet sabiex ikomplu jxerdu il-kelma ta' Alla lill-familji, lill-morda u lil kulħadd. Għal-qudiesa attendew il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg flimkien ma' Sera u preżenti kien hemm ukoll il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone u deputati tal-Partit Nazzjonalista.